Is-sidien tan-negozji jinsabu f'sitwazzjoni diffiċli ferm waħda mingħajr ebda preċedent deskritta minn bosta bħala sfida oħra miżjuda mal-lista twili ta' sfidi illi min ħaddem kellu jħabbat wiċċu magħhom tul dawn is-sentejn ta' pandemija. Però kif minn nhar it-tnejn il-ħaddiema li jaħdmu fi stabilimenti u setturi li huma meqjusa bħala mhux essenzjali u li għandhom kuntatt man-nies jridu jkunu mlaqma bit-tielet doża tal-booster bil-fors. NetNews tkellem mad-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem l-MEA Joe Farrugia fejn saħaq illi kontinwament ikunu f'diskussjoni mal-awtoritajiet tas-saħħa minkejja li għad hemm xi domandi mhux imwieġba. Wa sostna li s-sit tan-negozju qed jinqabad f'sitwazzjoni diffiċli. Deskriva dak li qed iseħħ bħala sikkina illi taqta' miż-żewġ naħat. Jista' jkollok kemm id-Dipartiment tas-Saħħa involuti li qed jara s-saħħa pubblika. U mbagħad minn banda l-oħra jkollok id-Dipartiment tax-xogħol ukoll. Allora s-sit isu jinqabad, x'ħaj għamil? Għax tinsiex, is-sikkina taqta' miż-żewġ naħat. Inti jista' jkollok xi ħadd li hu essenzjali għall-operazzjoni illi mhux qed jieħu il-vaccine. Joe Farrugia spjega illi ir-responsabilità mixħuta f'ħoġor minn ħaddem hija waħda delikata ħafna. Li jkollok nies illi jirrifjutaw li jivvaċċinaw ruhom minkejja illi qegħdin jaħdmu f'ċertu xogħol. Jena naħseb hemmhekk il-sit ikollu jista' jkollu jieħu deċiżjoni illi dak l-impjegat ma jaċċettax fuq il-post tax-xogħol. NetNews tkellem ukoll mal-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwiereb fejn filwaqt li saħqet dwar l-importanza tal-vaċċin fid-dawl tal-firxa tal-pandemija f'pajjiżna hija rrikonoxxiet li grazzi għal dawn il-miżuri se tkun qed titneħħa distanza soċjali fir-ristoranti. Madankollu preċiżat li b'dawn il-miżuri il-pis fuq dawn l-istabbilimenti se jiżdied ukoll. B'din il-miżura ovvjament ħajjiżdidilhom ix-xogħol, jiġifieri inti biex toqgħod tiċċekkja ċertifikat ta' kull min jiġi fir-restorant ħadd involvi ċertu ammont ta' xogħol u ovvjament kif qegħdin bin-nies streċċjati diġà fil-ristoranti ħadd tagħmel aktar diffiċli. Filwaqt li tkellmet ukoll dwar il-possibilità li jekk ħaddiem ma jrid jieħu l-booster jista' forsi tinfetaħlu tieqa u jkun jista' jbiddel ir-rwol tiegħu billi ma jkunx f'kuntatt ma' persuni oħra, spjegati li din hija pressjoni oħra fuq min ħaddem. Din ir-requirement li n-nies li jkunu f'kuntatt l-istaff tiegħek l-impjegati li jkunu f'kuntatt mal-klijenti f'ristoranti, eċetera, iridu jkunu vaċċinati again tpoġġi onus fuq l-employer bħal kull miżura oħra li ttieħdet fil-COVID. Ġifieri mhix faċli, però naħseb jiena li bħala employers iridu nifhmu wkoll li jekk dan li hemm bżonn li nagħmlu biex inkunu nistgħu noperaw at full capacity, irridu nippruvaw insibu soluzzjonijiet bħalma sibna dejjem fl-aħħar sentejn. Intant mistoqsi dwar il-fatt jekk jaħsibx li l-miżuri l-ġodda ta' nhar it-tnejn u mhix diskriminatorji fuq il-postijiet tax-xogħol, id-Direttur Ġenerali tal-MEA saħaq li mhux biss ir-ristoranti u l-barijiet li għandhom kuntatt dirett man-nies. Diskriminatorja sa ċertu punt għaliex inti għandek ħafna setturi li għandhom xaqsmu man-nies, pereżempju, għandek anki il-banek illi jaqdu l-nies over the counter, għandek il-ħwienet, volli li għandek diversi setturi wkoll. Issa kemm ħadd ifrixa dik hija l-kompetenza tal-awtoritajiet tas-saħħa. Intant huwa tkellem ukoll dwar studju li twettaq għal bin-negozji fejn wara l-gravità serja tal-assentijiżmu illi qed ikun hemm fil-postijiet tax-xogħol fid-dawl tal-għexieren ta' eluf illi preżentament jinsabu fi kwarantina. Minn riċerka illi ppubblikajna din il-ġimgħa fost il-membri tagħna jirriżulta li aktar minn 30% tal-kumpanija għandhom absenteeism ta' ogħla minn 15%, vuol dire minn għandhom mbagħad 20, 25, 30 u anke iktar minn 30% li turi il-gravità tas-sitwazzjoni. Forsi l-Omicron mhuwiex ħanejtek virus, ma li hu virus gravi daqs ta' qablu, ma jinfirex iktar malajr u allura l-impatt fuq l-assentejiżmu huwa ħafna ogħla. Francesco Catania, NetNews.